Ejja għal-moment nimmaġinaw li Simon Busuttil jirbaħ il-vot ta' sfiduċja li ressaq fil-gvern u jsir Prim Ministru. X'jkunu dawk il-miżuri li jdaħħal? Għalkemm fl-ewwel 3 snin tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni ftit kienu l-proposti li tkellem dwarhom, fittex minn hawn u fittex minn hemm, sibna ftit idejat li semma għal iktar minn darba. Dawn ikunu l-miżuri li jdaħħal jekk isir Prim Ministru. Taxxi ġodda. Il-ħaddiema u min iħaddem ikollhom jibdew iħallsu iktar taxxa għax kif dejjem qalu l-kap nazzjonalista u l-viċi tiegħu Mario De Marco, it-tieni pilastru obbligatorju huwa wieħed mis-soluzzjonijiet għall-isfida tal-pensjonijiet. Żieda fl-età tal-irtirar. Fil-fatt, it-tieni soluzzjoni hija żieda fl-età tal-irtirar, xi ħaġa li saħansitra kienet ilha tkun imwiegħda minn gvernijiet nazzjonalisti lill-Kummissjoni Ewropea anke jekk bil-moħbi. Bekk b'Simon Busuttil Prim Ministru l-età tal-irtirar titla għal 67 sena. Żieda fil-kontijiet. Simon Busuttil dejjem qal li jrid sistema fejn il-prezzijiet tal-enerġija jiżdiedu skont il-prezz internazzjonali taż-żejt. Bil-prezz taż-żejt jitla, il-kontijiet tal-enerġija jolgħu. Differenza minn kif jiġri meta jkun hemm flessibilità fejn il-prezzijiet tal-enerġija f'Malta raħsu brati li fl-Unjoni Ewropea lanqas biss immaġinawhom. Żieda fil-prezz tal-fuel. Bl-istess mod jiżdiedu l-prezzijiet tal-fuel. Tul din il-leġislatura sa issa l-prezzijiet raħsu 10 darbiet. Però hawn Simon Busuttil jerġa' jinqabad fuq siq waħda għax jemmen f'politika fejn il-prezz tal-fuel jiċċaqlaq kull xahar. Żieda fil-prezz tal-gass. Jiġri l-istess bil-prezz tal-gass. Japplikaw l-istess prinċipji tal-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel. Tfal umiljati. Tfal minn familji f'riskju ta' faqar jispiċċaw umiljati fl-iskejjel għax l-unika proposta għalihom minn Simon Busuttil hija dik li jagħtihom lunch fl-iskola fejn mill-pakkett moti lilhom sħabhom se jkunu jafu li dawn qed jingħataw ikel skont id-dħul tal-ġenituri tagħhom u jispiċċaw ukoll bulid. Richard Kakija Caruana lura Kastilja. Sal-lum Richard Kakija Caruana qed jassisti minn wara l-kwinti. Jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali, Richard Kakija Caruana jerġa' jikseb il-kontroll fit-tielet sular ta' Kastilja. Wara kollox, kienu li jagħmel il-karriera ta' Busuttil fil-politika u għalhekk Busuttil obbligat. Direct orders lil ħbieb. Kumpaniji bħal ta' N. Fenech, Daphne Caruana Galizia, Peter Fenech, Andrew Borg Cardona jibqgħu jingħataw miljuni ta' euro f'direct orders. Deficit eċċessiv. Malta terġa' tidħol fil-proċedura ta' deficit eċċessiv bħalma kienet dejjem taħt it-tmexxija ta' Tonio Fenech, dan għax ma jkunx hemm serjetà fit-tmexxija tal-finanzi pubbliċi. Kuntratti għal tal-iskema ċedoli. Persuni li jgħenu fl-iskema ta' self sigrit jibdew jieħdu miljuni ta' euro f'konsulenzi. L-istess kif għal snin twal ħadmet l-iskema tal-JS List. Xogħol fil-privat. Simon Busuttil kien staqsa lil whistleblower fil-każ ta' Għawdex għaliex baqa' jagħmel ix-xogħol meta kien jaf li l-Partit Nazzjonalista kien se jitlef l-elezzjoni. Għalhekk dwar jekk jibqax isir xogħol mħallas minn fondi pubbliċi nibdew naraw x'ċans hemm li tintrebaħ l-elezzjoni li jmiss. Imbagħad hemm ukoll qatt ta' proġetti li Simon Busuttil waqqaf għax huwa kontrihom.